Regolamenti ġodda settur tal-cruise liners ser jippermettu li dawn jiftħu l-kazinos tagħhom għal passiġġieri abbord waqt li jitrakkaw f'pajjiżna. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għal Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku José Herrera li fisser kif din il-miżura ser tattira aktar turiżmu lejn gżiritna. L-għonet aħna nixtiequ li l-cruises, l-cruise liners jiqpow lejli ieħor Malta. Għaliex għandek persentaġġ mill-passiġġieri li sa jinżlu Malta. Tinnet rridu nienu l-Għawdex, allora cruise liner tmur Għawdex m'għandux miżata xi ħallas, allora se nħajruh imur Għawdex, u t-tillet net is-selling point. Selling point fejn aħna nistgħu nippromovu li aħna wieħed minn ftit ġurisdizzjoni fl-Unjoni Ewropea u fil-Mediterran li qed nagħtu permess li dawn il-cruise liners joperaw minn ċertu ħin sa ċertu ħin il-kazinos tagħha. Fil-fatt il-cruise liners ser ikunu jistgħu jiftħu l-kazinos bejn is-6 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu b'miżata ta' 500 euro għal vapuri li jġorru anqas minn 1500 passiġġier u 1000 euro għal vapuri akbar. Madankollu l-vapuri ma jħallsu l-ebda miżata jekk iqattaw il-lejl f'Għawdex. B'hekk il-miżura hija maħsuba sabiex tagħti spinta kbira fit-turiżmu lejn il-Gżira Awċija. Kif spjega l-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port, l-idea nibtet waqt laqgħa ma' operatur ewlieni. Dan konna meeting ma' il-cruise line partikolari u kien hemm l-opportunità ta' overnight stay Malta u li għalt in-nesba aħna kieku nitħajru nagħmlu iktar overnighting in Malta. Però peress li m'hemmx din ir-regolamentazzjoni tal-kazinos ma xnefu l-kazinos u għalina l-kazinos huma revenue importanti mhux qed noqogħdu Malta. U konna dak iż-żmien diskutejna mal-gvern biex nibdew dal-proċess u llum wasalna fejn wasalna. U fil-waqt li toffri waqfa aktar vjabbli għal cruise liners, iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija Lob saħaq li din l-inizjattiva ser tkompli tolli isem Malta l fuq fl-industrija tal-gaming. Ovvjament ħadd kompli iżżid anka kemm il-perception, kemm fil-fatt ir-realtajiet ġodda li toffri din l-industrija f'dak li għandu x'aqsam ma' gaming u Malta tkun qiegħda tippożizzjona ruħha bħala l-ċentru ta' eċċellenza.